Antonello Bene jselmilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 144 mis-sensiela Botta u Risposta. Il-programm tal-lejla se jkun qed jagħti ħarsa lejn il-futbol internazzjonali kif il-ġimgħa li għadda beda il-Premier League u beda il-Serie A Taljana kellha diversi riżultati fosthom ukoll xi sorpriż speċjalment fl-Ingilterra nitkellmu fuqhom matul ukoll l-ewwel parti tal-programm, fit-tieni parti tal-programm se nkun qegħdin nitkellmu dwar il-Serie A. U qabel ma nintroduċi l-mistednin li għandna il-lejla, nibdew bil-mistednin residenti qabel xejn. Joseph, l-ewwel net, insellimlek. Nsellimlek Antonello nittama li kellek weekend tajjeb u nsellim il-lex li kienet il-ħabib tiegħi Renato. Insellem lilek ukoll bħala weekend sportivament m'għandix xingergu ħa ngħidu hekk. Mhux kulħadd jista' jgħid l-istess, jien laqqas m'għandix ingerge. Tara mhux kulħadd jista' jgħid l-istess. Mhux hekk. Qabel ma nibdew bil-botti foldieri, naħseb li min kellu weekend tajjeb mod, min kellu weekend ħażin mod ieħor għandna wkoll magħna lil Renato li llum se jkun qiegħed jagħmel rwol partikolari fil-programm. Renato, l-ewwel qed insellimlek. Nselmilkom u nirringrazzjak għalli għoġbok din l-opportunità kollu għal darba li nkun hawnhekk u naġġornakom fuq il-futbol Taljan u futbol Ingliż. Tiġi tiegħek tinkwitax. Dan għaliex ukoll il-lejla Renato ser ikun qiegħed jaġġornana fuq il-logħob Roma-Fiorentina mill-Serja Taljana u Fulham Chelsea mill-Premier League Ingliż. Renato, l-ewwel aġġornamenti jekk jogħġbok. Iva, dik l-ewwel aġġornament issa għaddew 16 minuta mill-logħba ta' Roma kontra l-Fiorentina. Nista' ngħidu li kien bidu tajjeb għal-Roma fejn Dybala kellu xut tajjeb minn barra kaxxa mill-qoħ minn Degaja fil-baxx, fil-waqt li minuta wara wkoll kellu xut tajjeb illi der li ħabbat ma' idejn difensur tal-Fiorentina żda referi ħalla l-lopaddej. Għadha kif bdiet issa wkoll fl-Ingilterra il-logħba bejn tim tal-Fulham u tim ta' Chelsea. Grazzi Renato, f'kas ikun hemm xi bidla fl-iskor, nitolbuk li taġġornana wkoll bil-bdil partikolarment fil-logħba li għandna fl-Istadju Olimpiku minħabba li hija naħseb il-logħba tal-ġurnata. Ħanejdu. Eżattament. Mela, ovvjament kif naraw l-iskrin ta' Renato jxen id-diskussjoni trid taqaf ħessem biex naraw naqax għandu xi jgħidilna il-ħabib tagħna hemm xi gol Renato. Iva, gol ta' Chelsea. Għadu kif sakemm għalat il-kamera jidher li skurjaw Chelsea, jidher il-go validu, go semmieħ ukoll qabel kważi il-bowler. Kien cross fit-tul bil-ras l-player ta' Chelsea naraw minnu il-player Pedro. bil-numru 10 Pedro li ħarab id-diviża u mal-ewwel fetaħ l-iskor bil-kemm għaddew Qas minuta. Tajjeb ħallihom fil-ejja. Rajt li ma tidda tipprova tiknejnek naqra jienu. Ħakkom bil-ġilek fihek. Antonello fil-ejja. Tajjeb ħafna, grazzi Renato. Ġewwa Pedro jiftaħ l-iskor għal din logħba. Personalment bdejna nġibu wkoll il-punti għal Fantasy Premier League, imma insomma, ħalli ndaħlu l-mistednin illi għandna magħna lejla għandna partitarju ta' Arsenal, Ashley Kumbo, u il-segretarju tal-Manchester United sa' Manchester City Supporters Club Malta, Kenneth Karwana. Nixtieq nirringrazzjahom tal-lejla qegħdin inaqdu magħna. Infakrukom ukoll li qegħdin live, tistgħu tidħlu u tgħaddu l-kummenti tagħkom fuq dak kollu qegħdin niddiskutu l-lejla fuq il-section tal-kummenti. Mela, ħalli nibdew nagħtu ħarsa lejn il-Premier League. Joseph, kumment ġenerali minn naħa tiegħek fuq il-Premier League Ingliż qabel ma mbagħad nibdew ndaħlu mistednin. Ħanejlek Antonello mera ħanikkummentaw naqa' fuq l-ewwel logħba sal-ġimgħa l-oħra kien hawn il-kollega tagħna tal-rivali tagħna Furjana Ġan Paul Gezera u qal sentenza. Qal l-ewwel logħba mhijiex mera għall-istaġun kollu. U hekk fil-fatt ġara fil-futbol u dak kien fil-futbol Ingliż. Naħseb it-tim tal-ħabib tiegħi għax li naħseb kellhom bidu mill-aqwa blob mill-isbaħ. U qed nistenna wkoll li jerġgħu jkunu kontestanti għall-kampjonat.
Manchester City minn kelli ħadu 3 punti l batew mhux ftit, skurjaw ġiex gows f'6 minuti, ġifieri sissa naħseb ġifieri għadna maħniex naraw ċertu qawwa minn Manchester City li rajna fis-snin ta' qabel għalla volja għadha l-ewwel logħba. Ġi sorpriżi, it-tlet sorpriżi li ħadd jien kienu Liverpool, ma nafx jekk sħabi Ashley kienet jaqblux miegħi, però jena li għamil mill-biċċa li rajt għalija l-penalti li nata Liverpool fl-aħħar sekondi kien pjuttost ivvintat għax jena li ma kellux xinata. Ma nafx jekk jaqblux miegħi Ashley u Kenneth. L-ikbar ġi sorpriżi kienu Tottenham u Manchester United. Minkejja li Manchester United minkejja kif spiċċaw l-istaġun is-sena ta' qabel nemmen li stennejt ħafna ħjar li għax labu ma' tim li għadu tiela, ġifieri stennejt li vera li fil-futbol ovvjament kull logħba fiha storja u dejjem kaxxa magħluqa, però li tiġi tilab dak il-mod daħseb ikun Tottenham ukoll li ġew miljati 4-1 wara dak l-investiment kollu illi sar. Però mill-naħa ta' Arsenal ma kont sorpriż li daw l-aħħar sentejn naħseb qed jilagħbu wieħed mill-isbaħ futbol fl-Ewropa. Fil-fatt ukoll sakemm Joseph tagħna l-analiżi tiegħu Anello, Roma jiskurjaw huma il-plejer kien f'pożizzjoni ta' offside. Grazzi Renato, mela konna qed ngħidulkom illi ovvjament sakemm Joseph kien jitkellem kont qed tella l-grafika bir-riżultati tal-weekend li għadda tal-Premier League. Biss, ħalli nibdew nitkellmu għamma fuq l-istaġun ġenerali qabel xejn. Ashley, Arsenal, tidru il-favoriti komplejtu ukoll tissaħħu x'taħseb? Jiena naħseb illi l-Arsenal komplew itejbu fuq it-tim li kellhom is-sena l-oħra. Ġi is-sena l-oħra kien diġa kellhom skwadra ta' kwalità. Kienet skwadra li ħadet riżultati tajbin. Ġirdin ma waqgħx mis-sema għax huwa tim li ilu jinbidel, ġifieri ilu għaddej. Però din is-sena naħseb bil-plejers li żidu dan is-sajf u li jista' jkun li għad jonqos jonqos u xi jiżdied bħala plejers. Jien naħseb jiena nqisni bħala pjuttost konservattiv meta nidħlu għal ċansijiet. Naħseb li l-Arsenal iridu jitilfu huma l-kampjonat din is-sena. Ġifieri huma tim li fil-waqt li hemm timijiet oħrajn kompetittivi imma li għaddejjin minn bidliet differenti, l-Arsenal qegħdin fil-istadju issa fejn qegħdin jaħsdu dak li ilhom jaħdmu għalih. Ġifieri inti għandek proċess li ilu sejjer snin. Is-sena l-oħra kien staġun tajjeb fejn waslu viċin ħafna, ġifieri apparti il-kampjonat kellek il-final ta' Champions League, kellek il-final ta' League Cup, ġifieri kellek l-FA Cup, jekk niftakar sew quarter final. Ġifieri bl-iskwadra li kien hemm u minkejja li x'kienet l-iskwadra lejn Marzu u April fejn beda jafas l-ammont tal-Oplint Lab, xorta baqgħu għaddejjin. Din is-sena skwadra s-saħħet, ġifieri meta tara l-line-up għandek skwadra kbira ta' kwalità, ġifieri kif bdejna ngħidu qabel bdejna wkoll iċ-challenge hija kif iżomm il-plejers motivati u jżormu maddejjin. Ġifieri difatti Arteta kien diġà semma dwar il-possibilità illi jkun jista' jtella iktar plejers pereżempju għall-lob li tikber iktar l-iskwadra. Li għandek huwa li għandek ħafna kompetizzjonijiet. Timijiet għandhom ħafna kompetizzjonijiet għal xi jilagħbu u jiena nazzarda ngħid illi l-Arsenal mhumiex qed iħarsu biss li jiddefendu t-titlu imma anka illi jippruvaw jimmiraw għal iktar minn trofew wieħed għal dan l-istaġun. Naħseb illi dak huwa l-iskop jiena. Champions League li l-mod kif intilfet naħseb hija motivazzjoni biex tirriskattaw ruħkom. Antonello, ma jimpurtax insiċċa fuq l-għalex li Arsenal għandhom ħaġa oħra. Naħseb Mikel Arteta minkejja il-fatt li kien plejer tal-istess klabb, naħseb jaf jinżel level tal-plejers u jżomm il-plejers maqudin. Ġifieri bażikament naħseb il-plejers li ġib iġġawhom iħobbu l-flok tal-Arsenal. U dik naħseb tgħin ħafna. Jiena onestament sa mhux għax li però kulħadd jaf il-sena l-oħra il-Champions League ir-riżultat li d fucking id-dib għax Arsenal nemmen li taw prestazzjoni. U ma nafx jekk naħseb ikun hemm żball kulħadd illi jagħmlu b'xi mod underestimate Arsenal illi
mhumiex kapaċi jollu t-trofew Ewropew, ġifieri. Eżattu. Biex insit xi ħaġa miegħek Joseph, apparti Mhm. l-iskwadra, Arteta rnexxielu jġib l-istadium warah. Proset, Ġifieri ukoll. qabel l-Emirates Stadium kienu jgħidulu l-librerija, tant kemm kienu kun hemm silenzju, partitarji jibbujaw, ġifieri l-biljetti kont issib tixtri għax mhux dejjem kien ikun full up. Ġifieri malli ħadd l-iskwadra fidu beda jġib il-backup tat-tim u kollox. Mhm. Anka l-istadium kompla jżid fis-saħħa. Għajjem ċertu entużjażmu fit-tim. Ekku, Naħseb ekku. ilna ma naraw tim daqshekk kompetittiv naħseb minn Wenger. Naħseb. Ejwa. U mill-ewwel snin ta' Wenger ukoll ta' Ekku. Le, infatti, fuq il-Champions League forsi nitkellmu fuq programmi oħra, ma l-Arsenal anke ċertu akkwisti li għamlu qed juru is-saħħa li għandhom. Kanit, ħan id-daħħal għarijak fil-kredu, merħba l-ura fuq il-counter sportiva. Intom minnaħa l-oħra City, sena ta' transizzjoni. Guardiola tela, issa floku ġibtu lil Enzo Maresca, qabel xejn, qabel diskutu ċansijiet ta' rebħ u aspettattiva l-istaġuni. Taħseb li Maresca hija l-għażla korretta? Ma tantx kien hemm xi coaches daqshekk available ġifieri hekk mhux korretta jew le naraw tul l-istaġun. L-istil tal-logħob huwa wkoll simili ta' Guardiola ġifieri. Li għandu tajjeb forsi Maresca wkoll kien assistant manager ġifieri għandu idea ta' x'hemm u x'memx fil-klabb. Ovvjament biex timla żarbun ta' Guardiola mhux ċajta ġifieri plus li ilu hemmhekk ġifieri mhux ċajta. Jien naħseb illi huwa manager tajjeb anke ma' Chelsea rebaħ għavolja kien hemm ċertu problemi anke rebaħ il-Club World Cup ukoll ġifieri ma nemmix li coach ħażin, jekk ikollu l-materjal biex jaħdem se jaħdem. Il-problema li qed nar li qed inbieħu ħafna players, nifhem illi qed indaħlu l-flus u qed naqela mill-flus u dan mhux problema rajt imma fl-istess ħin maħniex inġibu players biżżejjed għal-sissa. Issa forsi ħajkonna dak li jgħidu panic buying, nisperaw li le, nispiċċaw nixtru fl-aħħar u noqogħdu ħammu nħallsu xeba flus. U sakemm jiġġieli għat-tim mbagħad, u ġbieħ ħaġi players ġodda. Sakemm jintegraw, sakemm jidraw il-kultura. Tom ħantarikom naqra Roma jmorru fil-vantaġġ mistawalen. Roma ilhom jafsu u ma kienx hemm dubju kien pasta Dybala mis-sejjer żbaljat. L-Lavorja naħseb seta' kien hemm xi fault f'nofs il-ground issa naraw jekk ir-referi b'kosta jarah. Imma Malen kien tajjeb fil-kaxxa dar mad-difensur u ċut fil-baxx għalleb il-degħja li ma kellux ċans illi salva. Grazzi Renato, Kenit. Irtu naraw il-players u issa li ħajġu kemm ħajintegraw, jidraw mill-kultura, l-lingwa. Naħseb ħajkonna sena mhux forsi waħda biss ta' tranzizzjoni iva, ġifieri jina nemmen il-klabb ġifieri kemm is-supporters, kemm il-management għandu jagħti ċans biżżejjed ejja niftakru li fl-ewwel sena l-Guardiola ġab ħafna players ma rbaħna xejn, ġifieri bażikament issa Guardiola veru rebaħ kollox, però nemmen li ħalla ċertu problemi wara li ġie nitkellem tanki hawnhekk, pereżempju rigward il-fullbacks. Għadna bla rajtnek, ġifieri da mhux issa ilna żur 3 snin bla rajtnek, ġifieri hemm ċertu problemi li ġejjin minn qablu, ta' Maresca ġifieri, talaq Rodri issa wkoll, talaq Bernardo Silva, żewġ midfielders bħal dawk illi xi ftit jowis ħallu effett kbir. Mela, jiena xtaqt nibqa' fuq Manchester City.
U ħanħun around minnant il-panel rigward bitlenija islija fundamentali anke fl-iskakjera tattiku ta' Manchester City. Joseph u ovvjament Kenneth li tisma' minnantkom iktar. Neħejtu l-Rodri u minfloku ġibtu l-Elliot Anderson għas-somma ta' 116 miljun sterlina. Taħsbu li Anderson kapaċi jimla l-vojt ta' Rodri? Kenneth u mbagħad jista' jirrispondi Joseph. Iktar billi jimla huma daqsxejn differenti fis-sens li Elliot Anderson forsi man Nottingham kien iktar isu jattakka wkoll. Rajtu mal-Bournemouth x'mbagħad isu weġġa b'mod ħafif qed suppost u ħareġ mill-ground. Għadu żgħir kellu staġun tajjeb ħafna anki ma' Nottingham mal-Ingliżi wkoll. Fimni, jista' jkun li jimla l-vort ta' Rodri u min jaf forsi jkun aħjar ukoll, jiġifieri b'xi mod da jaqbad tajjeb u anki jirnexxu li jagħmel affarijiet illi iħalli effett kbir fit-tim. Joseph. Ara ħanejlek waħda ta' l-ewwel net, kif qedlek għad l-ewwel logħba, ġifieri għadu naħseb kmieni wisq biex naraw jekk Elliot Anderson kux ħajnexxielu jimla l-ispazju ta' Rodri, però da ġimgħat Nottingham sewwa. Da ġimgħat Nottingham, jiġifieri minn Nottingham għal Manchester City hemm qabża naqa' mhux ħażin dal-aħħar snin minn kien rajna l-Manchester City jikkompeti fl-ogħla unuri. Apparti minn hekk, Rodri għadu kemm rebaħ il-World Cup, ġifieri naħseb Elliot Anderson żgur mhux se jkollu l-esperjenza li għandu Rodri minn dak l-aspett. Kienet ġifieri jiena mhux qed ngħidlek li mhux se jkun tajjeb, però naħseb għal da season sakemm jidra naqa' il-klabb, jidra naqa' l-qabża li jagħmel, nemmen illi jista' jkun li ħalli impatt fuq it-tim, però biex iħalli l-impatt fuq l-istess livell ta' Rodri naħseb għadu daqsxejn kmieni wisq. Kif naħsibha jien? Issa jista' jkun aħjar minnu ġifieri ta' għax bażikament hu 24 għandu. Ġifieri nemmen jeffaq tal-karriera tiegħu u nemmen li kapaċi jikber ma' Manchester City, però dis-sena naħseb għadu naqa' kmieni biex naraw jagħmel l-impatt li jagħmel Rodri. Ta' tittara wkoll xi plejers ħajkollu miegħu. Ma ninsewx li Rodri hemm dwar Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, ġifieri kultant it-tim mhux biss il-plejer li jkollok min hemm madwaru wkoll, ġifieri Kienet jiena ħanitkellem straight, ġifieri l-klabb glorious bħal Manchester City minn Guardiola imur għal Maresca naħseb għamiltu naqa' livell naqa' baxx. Mortu naqa' livell naqra iktar baxx minn ta' Guardiola, ħankun onest. Min kien hemm available li seta' forsi jitħajjar? Smani, kien hemm forsi għalija naħseb Conte kellu esperjenza mill-Ingilterra. Ġifieri naħseb kont kieku nippruvaħ minn kelkarabtu tiegħu u liju. Però Conte kien qiegħed jistenna l-bankina tal-Italja, wkoll. Ejwa, ma x'inhu mbagħad raw li mhux ħajażlu ħajmin naħseb kont nippreferi mmur għalih. Fl-Ingilterra lab u rebaħ kampjonat. Ġifieri esperjenza minn hawn jew minn hemm għandu. Ġifieri naħseb dik kienet tkun choice one. Ma xejn ma naqbel miegħek għaliex Conte l-istil tal-futbol tiegħu huwa pjuttost defensiv u da jagħmellek sena sentej u jkissillek dressing room, jiġifieri tipa Mourinho ieħor. Naħseb illi konna nagħmlu żball kieku ġibna xi ħadd bħal Conte. Fl-opinjoni tiegħi konna nisparaw għal sajna. U naħseb f'Maresca jiena il-fatt li wkoll kien ex fl-istaff ta' Manchester City naħseb dika enitu wkoll biss ser konna nimxu ftit għaliex il-ħin u li u hemm diversi argumenti u għandna wkoll xi messaġġi illi rridu naqraw u insomma nistgħu naqbsu wkoll għall-messaġġ li batetilna Lorna Bonnici kien messaġġ għalik Joseph fejn prattikament Lorna qed tistaqsi Lewis Hall li prova jinterċetta lill-attakkant ta' Liverpool Victor Munoz imma ma messi l-ballun
għamel kuntatt mill-qrib mal-Atletik Koppa ta' nas veloċità għolja b'konsegwenza li ġab il-plejer l-isfel fil-kaxxa. Għalfejn fil-fema tiegħek dak kien penalti inventat. Nwiġbu l-sinjura fil-qosor ħalli mbagħad naqilbu fuq il-kumplament Ismani waħda, l-ewwel net biex iwieġeb is-Sinjura Lorna nsemmi hawn ingrazzjak tal-kumment tagħha. L-ewwel net kienu saħħa ma saħħa. U t-tieni ħaġa naħseb il-difensur tan-Newcastle ma naħsibx li kellu x'jagħmel iktar. X'ittu jagħmel jgħidlu għaddi? Ġifieri jien qed ngħid l-opinjoni tiegħi li rajtu naqa' kien daqsxejn ħaxa ta' penalti. Ġifieri qed iwieġibha ġifieri bażikament ma nistax nifhem kif minn fejn ġie l-penalti għax da kull min tkellem tanka ma' ħabib tiegħu supporter tal-Liverpool, Lorna wkoll qal li kien dubjus ħafna. Jiena lija minn kif rajtu rajtu li kien ma nafx hekk forsi Ashley u Kenneth yes and no answer. Jiena Kien il-penalty? qabel l-azzjoni il-ħin, ġifieri meta l-logħba kellha, il-logħba suppost kienet spiċċat b'6 sekondi. Ġifieri naħseb kienu ftit laki li tefgħu il-cross twil minn wara, qasam il-ground minn naħa l-oħra, ġi kemm minn quddiem għal wara u minn xellu kall-lemin. U t-timing ġihom tajjeb. Issa, kif qed jgħid Joseph saħħa ma saħħa, però jiena naħseb li l-isbal li għamel Lewis Hall kien illi ħalla rkub teħ barra. Ġifieri irkobtu li ħabat bija mal-avversarju tiegħu kienet f'pożizzjoni illi meta tara minn ċertu anglu bil-kamera naħseb li r-referi ma setax ma jagħtix bl-interpretazzjoni. Ġifieri kemm saħħa ma saħħa veru. Il-mod kif l-irkobba kienet tidher kien hemm ritratt minnu b'mod partikolari u r-referi difatti ma ħsafrux mill-ewwel il-penalty. Ġifieri ftit sekonda qabel saffar. Jiena li minnaħa tal-linesman ħadu. Jiena lek qed ngħidlek li kien dubjus. Għax kif qed ngħidlek Lewis Hall prova jiddefendi li ieħor baqa' dieħel ġew saħħa ma saħħa sa forsi vera kellu rkub teħ il-barra, però at the end Lewis Hall ma sta jagħmel xejn iktar. Il-plejer tal-Liverpool kien makakux, ġifieri tal-Liverpool mbagħad uża moħħu. Kien makak, kien jaf Apparti l-argument ta' Ian Ashley tal-ħin. Li Eżatt, għax il-ħin għajmin kien skada x'ina li kellu jsaffaru. Però naħseb, il-referi naħseb forsi ma rridx il-Liverpool l-ewwel telfa, ma nafx. Kenneth. Jina li il-futbol ma l-lura mux il-qoddim f'dawn l-affarijiet għaliex il-players illum semmejna li jfittxu l-penalties. Ġifieri jekk tagħmel ċertu ġrajiet li jiġru waqt il-logħba tinduna li plejer għal tal-apposta joħroġ saqaħ biex ieħor jaf se jagħmel imissu. Ġifieri llum il-plejers saru letteralment ifittxu l-penalti, su kif ġew ir-regoli. Għal kull ħaġa ta' xejn għal kull penalti, jiġifieri donnu ir-regoli qegħdin hemmhekk biex kemm jista' jkun ikollna penalti waqt il-logħba. Ġifieri aktar milli fuq din logħba per se, fil-futbol in ġenerali. Qed ikun hemm penalti esaġerati issa u l-VAR, ovvjament. Jekk inti tmiss plejer, x'inhu x-xogħol difensur? Kif qal Joseph tħalli ħaddej isu xejn mhux hekk ma kollha xekk. Anke llum tarhom kollha d-difensuri pereżempju jitfgħu idejhom wara. Għal xiex, għax hekk jaħbatlek ma' jdejk il-ballun anke mhux intenzjoni penalti. U ejja, issa qed neqerdu il-futbol li jgħim sa ma nafx forsi. Sewa wis, mela, ħalli nkun nistgħu nkomplu l-aġenda tagħna. Timiħor xtaqt titkellem fuq illum, anzi hemm diversi timijiet li nitkellem fuq ma nafx kemm ser ikollna ħin biex nittakiljaw il-kulħadd, però xtaqt nitkellem fuq Manchester United li bdew l-istaġun fuq nota ħażina. Darba ħajkun test għal Carrick għal fatt illi se jkun qed jilgħab f'żewġ kompetizzjonijiet kif United se jkun qed jilgħbu fiċ-Champions League għax li. Imma naħseb illi fadlilhom xi ħaġa speċjalment fid-difiża. Jiena kont vera diżappuntat. Mhux biss bir-riżultat, imma bil-kwalità tal-logħba li rajt. Ġifieri rridu nżommu f'moħħna li ħal City Minnu ta' ftit għax li. Għaw sekonda jiskurjaw it-tim ta' Fulham. Issa, xut fil-baxx, tajjeb ħafna.
illi għeleb l-goalkeeper tal-Chelsea biex issa Fulham wieħed Chelsea wieħed f'24 minuta. Grazzi Renato. Biex irridu nżommu f'moħħna li t-tim ta' Hull City is-sena l-oħra meta telaw dawn ma kellhomx lan li jmorru għal promotion. Ġifieri meta ċelebraw il-promotion il-Hull lan kien li salvaw fiċ-Championship. Ġifieri din turiku koll li l-fibra tat-tim mhijiex hemm team spirit tajjeb il-Hull, ġifieri naħseb ma rridux nisbaljaw li biex nifukaw fuq il-United ninsew il-logħba li għamlu l-Hull. Però speċjalment fit-tieni ħaf, id-diżappunt tiegħi kien illi il-Hull għamlu l-aħħar 20-25 minuta tal-logħba kif jitilgħu battak il-Manchester United, il-Hull jiklirjaw il-ballun kif jiġi. Tant illi fl-logħba sħiħa kellhom iktar minn 50 clearances. Ġifieri dan beda jfisser illi l-Hull bdew jarmu l-possession. Il-possession tiġi għand il-Manchester United, il-United jitilgħu bl-attak fit-tieni ħaf, però ma bdew jagħmlu letteralment xejn, kellhom letteralment toqba f'nofs il-ground, ġifieri l-logħob li kien jagħmel is-soltu Casemiro der li qisu ma kien hemm ħadd illi kien qed jagħmlu u malli il-Hull kellhom xi 2-3 blalen fl-aħħar 10 minutes fejn bdew jitilgħu minn mal-linja. Il-plejers fuq il-linja kif niftakar sew kienet il-linja tax-xellug beda jagħmel kull ġirja illi minn nofs tiegħu beda jasal fit-tarf tal-kaxxa tal-United. Issa jien fil-bidu tas-season anke meta bdejt nitkellem ma' ħbib tal-United jien kont qed inqis illi Manchester United ħajkunu challengers probabbilment bħalma kienu għamlu l-Aston Villa season l-għadda. Illi jagħmlu l-eksa wara l-festi kif jibda jafas imbagħad il-ħafna lob speċjalment iċ-Champions League. Jien kont qed imbassar illi jaqgħu ftit lura minħabba nuqqas ta' squad depth. Però minn dak li rajt is-sibt kontra l-Hull, nammetti li nkwetawni, ġifieri d-difiża kienet mhix l-aħjar difiża, speċjalment fis-set pieces, rajthom batuti immens, Le, fem, nemmen li United għatfad lilhom mill-inqas qed ngħidlek. Difensur, tnej, midfielder ieħor. Holding midfielder Antonello naħseb hemm bżonn dak il-player holding midfielder li jkisser l-avversarji. Imma li mbagħad kif ikollhom il-possession ikunu illi jibda l-logħob ukoll li jibda jibni l-azzjonijiet hu. Naħseb dak Antonello, kemm ngħid ħaġa u naħseb illi kemm Ashley u kemm Kenneth li jsegwu l-futbol Ingliż iktar minni jaqblu miegħi. Min durtila Paul Scholes, il-Manchester United għadhom ma sabux dak il-midfielder li kapaċi jkisser l-avversarju. Naħseb. Pruvaw diversi players naħseb, jiġifieri Ekku, naħseb imma għadhom ma sabux bil-għajtu. l-kwalità ta' Scholes, ifhem Scholes, però Kosu. one in a generation ukoll player bħal Scholes ta' ġifieri. Ismani, jew inkella jiena lija l-Arsenal jena kella ħabib tiegħi kien jismu ċensu kien li kien lab mal-belt ċensu fili li kien iżammar Arsenal ninsellem il-memorja tiegħu minn hawn. Għax ħallina fitilhom. U naħseb plejer li kien iħobb u li anke jien għandi grazzi ħafna miegħu huwa Declan Rice. Naħseb fin-nofs naħseb il-United m'għandhomx dak il-plejer bħal Declan Rice. Le, m'għandhomx, naqblu li m'għandhomx. U ħanejlek għax li inti mhux ħadd għalik jekk ngħidlek li inti ikbar minni għax dik hija Ir-realtà hux. Pero naħseb inti taf biżiet illi naħseb fl-logħba futbol it-tim li jirbaħ id-dipartiment tan-nofs iċ-ċaqbilu għal jirbaħ il-partita. Ekku. Malli jkollok player li jirbaħlek il-possession u juża bil-għaqal fl-attak hemmhekk iċ-ċansijiet tiegħek ħajjitjibux. Mela, Kenneth, kumment ħafif fuq il-Liverpool, era ġdida u Chelsea, għajdu hekk ir-rivoluzzjoni Spanjola ta' Iraola u Xabi Alonso, taħseb se jkun qegħdin jinkwitaw il-leaders? Naħseb ħassiti huma wkoll li bidlu għandek bidla fil-management, bidla fil-ċertu players, players bħal Mo Salah, per eżempju, fimtu li huwa importanti, player li skurja ħafna ġifieri titlef daw it-tip ta' players, it-tim se jħossa. Ġifieri ma nemminx li Chelsea sta nafu li Chelsea li kollu jbidlu l-players, jbidlu l-manager da xi trid biex jinnaf wara xallobit ngħidu l-Chelsea manager ġdid, ġifieri kulħadd jaf kif huma. Naħseb il-Liverpool da xejn differenti minn dak kelli mhux se jgħidu jbidlu l-coach malajr.
Però naħseb fadallhom biex jilħu l-livell tal-Arsenal dis-sena. Xi ħaġa fuq il-United ma narmihomx. Veru l-ewwel logħba il-ħal kellgħu ma taf inti l-ewwel logħba quddiem il-partitarji tiegħek kważi kieku tista' tqatta' l-ground biex inti turi anke lill-partitarji tiegħek fimt li qiegħed hemmhekk, jiġifieri nemmen illi xtraw il-Matteus Fernandez anke l-Baleba u hekk Carlos Baleba, jiġifieri ma nemminx li l-United mhux se jkunu hemmhekk tajjeb. Pjuttost narhom iva t-tieni post pereżempju. Li ovvjament tista' rridu naraw fl-aħħar ġranet kif se jissaħħu it-timijiet fl-aħħar mhux l-inqas. Fil-verità, u di ukoll l-futbol fejn l-futbol Malti. Għadu kmini wis biex tgħid li huma t-timijiet favoriti għaliex l-Arsenal labu mal-Wolves Mal-Coventry. Coventry. mal-Coventry, ġifieri l-Coventry għadu tiela. Timgħadu tiela, ġifieri però l-Arsenal ta' wierba ġifieri hemmhekk tara l-kwalità li għandhom Arsenal. Però mbagħad xi eżempju l-Arsenal jiġu ma' timijiet bħalhom mal-United daw it-top teams tal-Ingilterra jista' jkun li jibgħatu. Eżempju s l-oħra kif ġie Carrick, il-United rebħu lill-Liverpool, lis-City u anke lill-Arsenal. Jiġifieri da ma tistax tgħid biex fim minnhom iddur ir-rotta. Jiġifieri għadu kmieni, jiġifieri jista' jkun ma għadhom il-ħal kienu forsi għadhom tilgħin pemmi wara ħafna snin, jista' jkun il-United ħadwhom fuq granted ukoll. Jista' jkun il-loppa li ġew jaħdux fuq granted għax kulħadd irid rebħa. Le, u l-United ma kienux blaħjar line-up, ġifiri kif semma kienet ammont ta' players illi xtraw, ma kienux qegħdin hemm, ġifiri rridu naraw ukoll Carrick kif sa juża l-akkwisti illi jagħmelux. Tajjeb wis, mela, qabel ma mmorru għal blok ta' riklami, Joseph, 30 sekonda fuq Tottenham u Aston Villa, żewġ timijiet, wieħed nefaq kemm fela flus biex jirkupra mill-diżastru li kellhom is-sena l-oħra u fil-fatt ġa bdew b'telfa diżastruża fl-opinjoni tiegħi għand Brentford u Aston Villa li telqulhom il-players irridu jippruvaw iżommu posthom, però anki huma bdew bit-tajjeb għaliex qaraw erbu kienet il-Brighton. 30 sekonda Joseph għax irridu morru għal riklami biex immorru għat-tieni parti. Sekondu xi ħsara teknika seħibna. Hekk jidher, Joseph. Mela, Ashley. Ifhem, it-Tottenham the gift that keep on giving qishom ġejja. Ġifieri wara li għamlu sajf bħal dan. L-ewwel logħba żgur ma stennejtx illa ħanara dak li rajt, ġifieri tilfu tlieta b'xejn, penalty mitluf, ġifieri kellek dak is-support li diġà sar mim qed jistaqsi wara l-logħba x'ġara, ġifieri ma nafx, ma nistax nifhem, ġifieri jien naħseb iċ-challenge tat-Tottenham ħadd tkun kif sa jżommu t-tim maqud, kif sa jaqduh. Mela, Renato. Tintem l-ewwel taqsima tal-Roma, l-iskor baqa' dak ta' weħeb xejn. Il-gow tal-Fulham li minn Josh King, naħseb kien tor tal-goalkeeper ukoll. U nirringrazzjaw wkoll xaqqaset l-sponsors li tuna ċans li nagħmlu daw il-kollegamenti. Tajjeb ħafna Renato. Grazzi u naraw fit-tieni parti tal-programm. Kienet Manchester City Supporters Club Malta, latest news? Bażikament, hemm qegħdin niġbru l-membership bħalissa nibdew naħsbu għal-miliet u mbagħad għal fl-istess jekk nagħmlu xi ħaġa niltaqgħu jew hekk. Imma bażikament niġbru l-membership u anke mmorru naraw il-lof flimkien huma bħalissa kulħadd isu iktar moħħu fil-players qegħdin nitilqu fil-players li forsi xi li nixtu ġifieri bħalissa il-membri u kulħadd mal-mobile u waħħlu mal-laptop isma' ejja forsi jiġi dak u forsi jiġi ieħor jiena msemmijin players jiġifieri. Imma bħalissa qegħdin nibagħtu l-emails lill-membri biex iħallsu l-membership ukoll u anke forsi l-qudiem nippjanaw xi li mmorru naraw logħba flimkien fis-sens barra wkoll. Tajjeb ħafna. Mela, grazzi lil Ashley u lil Kenneth tal-interventi tagħhom f'dan il-parti tal-programm. Ovvjament, fil-futur qarib speċjalment Kenneth naf li dal-waqt miskom mal-United ukoll.
hemm skedat li nerġgħu ngħidulkom Ashley U jmista ma' nisperaw li naraw Liverpool dal-waqt ukoll. eżatt. Ashley nisperaw ukoll li naraw f'dalwaqt fi programmi oħra futuri tagħna. Mela, issa se mmorru fuq qasira ta' riklami ibqgħu magħna għaliex fit-tieni parti tal-programm ser nitkellmu fuq il-Serje A flimkien ma' Joseph Aman ovvjament u ma' Roberto Del Brincat li se jidħol u ma' xi mistednin oħra illi għandna qegħdin jistennew fil-waiting group tal-Zoom biex ikunu jistgħu jitlu. Ibqgħu magħna għandna madwar 10 minuti ta' reklami u nerġgħu nitlu lura. Issa tista' tilab live. Ser tirċievi bonus kif tingħaqad ma' Aerbet sa 100% sa 450 euro fuq il-Casino Games. Ingħaqad illum u għajx l-aqwa esperjenza tal-live casino fuq aerbet.com. Ilab dejjem b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ix-xarem l-oriġinali minant il-Kmunet tal-Uża Sfuso ġewwa r-Rabat, iż-Żurrieq, San Ġwan, l-Imġar u r-Rabat Għawdex. Franka l-ambjent u franka iktar flus fil-but. Issa tista' tilab live. Ser tirċievi bonus kif tingħaqad ma' Aerbet sa 100% sa 450 euro fuq il-Casino Games. Ingħaqad illum u għajx l-aqwa esperjenza tal-live casino fuq aerbet.com. Ilab dejjem b'mod responsabbli. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa magħna għadu kemm ingħaqad il-membru karigat mill-avvenimenti u sponsors ta' l-Interclub Malta, Stefan Farrugia. Insellimlek Stefan u grazzi tal-li llum qiegħed magħna, forsi tista' tolla ħarja żejra l-kamera ħalli nkunu nistgħu narawk naqra aħjar. Qed nistennew li jidħol ukoll Roberto Del Brincat dan ix issa nitkellmu fuq il-futbol Taljan. Renato, għandek xi aġġornamenti għalina jekk jogħġbok? Le, Roma din jistrieħu xejn partikolari bejn il-Fulham u Chelsea l-iskor għaddew wieħed għaddew madwar 39 minuta. Tajjeb forsi tista' tifhem għall-kamera Renato. Salli nkunu nistgħu wkoll naraw sakemm tkun qed tagħmel l-interventi tiegħek naf li ħanagħmlu naqra digression żejra qabel ma neqilbu għal qabel ma naqilbu Renato, għas-serja. qed nara dak il-ballun fix-xibka warrek, dak wieħed mill-Kosta Sliema. Jiena kont se nsaqsilu b'mod ta' iktar diplomatiku, Joseph. Sorry? Domanda. Voldiri. Fil-qosor, Sliema, x'ġara? Telfu ħama Florjana? Ġara. Ifem nistaf komanda nistaqsu ħamrun, Voldiri. Hemm il-ħamrun, xamlu l-Mosta ukoll. Jiġri xamlu l-ħibs kontra Marta Xlak, jiġri efimni, qed naraw li l-intensità li qed jilagħbu biha, speċjalment dak li qed jilagħbu
l-ewwel partita fl-ewwel half. Qed ikollna dik il-ħaġa kollha. Meta tintlab it-tieni logħba jisu qed naraw plejers żejjenin u mhux qed jiffunzjonaw biżżejjed, imma li qed fadallu jiġu plejers ġodda ma jien naħseb l-ikbar diżappunt u l-ħamrun. Għadhom kif skurjaw issa wkoll kif tħanna 41 minuta kien ta' Chelsea. Għadu kemm skurja bil-numru 17 Rogers biex issa tom il-vantaġġ fil-41 minuta badni eżattament dirett. Tajjeb ħafna. U grazzi Renato tal-interventi jek safra tant ukoll daħal Roberto De Brincat magħna li l-għet nsellimlek Roberto, ringrazzjak tal-lejla. Għallimlek Roberto. Sellim kolla u daw kolla t-segwuna. Oġabu jinaqdu magħna. U koll għaliex il-ġimgħa l-oħra sejt insemmija dina, proset lil Roberto tara l-għażla li għamlilna tas-sigla għal din is-sena. Għaliex kif kulħadd jaf Roberto qiegħed ukoll għaddej f'avventura bħala DJ, DJ Bobby, nħeġġeġkom biex ukoll issegwu il-paġna tiegħu u din is-sena għafdajnilu is-sigla illi milli jidher intlaqat tajjeb ħafna volli proset ukoll u grazzi tal-biċċa xogħol tajba li għamiltilna Roberto. Qabel ma inkomplu biex nibdew nitkellmu fuq is-serje A issa. Ejja ħanarawk Tomorrowland Bert. Jalla l-ġid, jalla l-ġid. Tfadal. Meta l-Juventus jirpu Champions League xi darba ndoq Tomorrowland jien. Mela, nfakukum qegħdin live min jixtieq jintervjeni jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa għalikom. Roberto, fidejk biex tintroduċi is-serje 2026-27 u x'għandna nistennew minna qabel mbagħad niftħu d-dibattitu kif għamilna fil-nofsija ta' qabel. L-għunet nerġa' nsellem il-kulħadd minn dawk kollha li tisegwuna bħal ma jagħmlu ta' kull ġimgħa issa. Bħalma nafu dan fit-tmiem il-ġimgħa beda l-kampjonat tas-Serje A, apparti kampjonati l-oħra Ewropej. Naħseb fl-ewwel ġurnata ma kenniex xi sorpriżi. Naħseb it-timijiet li kienu mistennija li jiksbu 3 punti fl-ewwel ħarġa tagħhom kollha kemm huma kisbu l-rebħa li kienet mistennija. Jiena naħseb li sissa ħanejdu hekk sissa sewwa. Naħseb l-Inter iċ-Champions renjanti huma l-iktar tim komplut li hemm fil-kampjonat Taljan. They are the team to beat. Mhumiex mhux ħanejt li huma xi forza straordinarja, ma ovvjament ikkumparat mat-timijiet l-oħra naħseb li huma l-aħjar tim li hemm plus li ovvjament kellhom sistema kif jgħidu t-Taljani kollha u data li ovvjament issa they are just refining it bi players bħal Spence, bħal Stones, etc. Milan naħseb li fuq il-karta kellhom l-iktar logħba diffiċli sissa fit-tmiem il-ġimgħa. Torino home mhumiex tim faċli li jiġi magħlub, però Amorim kellu bidu pożittiv, però ovvjament hemm ħafna ifs and whys dwar l-iskwada tal-Milan u naħseb li l-aħħar ġimgħa ta' trasferimenti ħajkun hemm ċertu moviment ġewwa Milan. Juventus u Napoli rabħu però ma impressjonawx fl-opinjoni tiegħi. Juventus għatfadal jakkwistaw players biex ikunu tim li jista' jiġi mejjuż biex jiċċellinġew għal-lig. Fil-waqt li Napoli li prattikament għadhom l-istess squadra li kienu taħt Antonio Conte però issa taħt Massimiliano Allegri min għandi d-dubji tiegħi kemm mill-Partenopej ħajkunu ma' l-ewwel erba' b'Allegri fit-tmum. U mhux għax għandi kontra Allegri ġifieri, ma jiena ovvjament mir-riżultati li kiseb dawn l-aħħar snin naħseb jitkellmu waħedhom u bqajt sorpriż kif De Laurentiis minn daqs dawk coaches li kien hemm available għażel l-Allegri. Como naħseb iddiżappuntaw u naħseb li jistgħu jitqiesu bħala one season wonder, però ovvjament għadu kmieni.
Issa ovvjament naraw il-lejla Roma u Fiorentina li huma żewġ timijiet ukoll kienu attivi fis-suq ta' trasferimenti u naħseb li ħajkunu żewġ timijiet li kapaċi jagħtu sfida ovvjament Roma niftakru li qegħdin fiċ-Champions League ukoll. Jiena naħseb li ħajkun lik bilanċjat, però ovvjament il-favoriti netti ħajkunu Inter. Naħseb ħajkun hemm ġlieda għal 3 postijiet l-oħra bħalma kien hemm fl-istaġun li għadda. Naħseb li ħajkun hemm 5 sittimijiet li jġildu għal daw 3 postijiet. Jekk imbagħad inħarġu ħalli nagħlaq din l-introduzzjoni għal m'hemmx ħafna fit-tul lejn il-qiegħ tal-klassifika naħseb li Monza, Frosinone ħajkunu l-iktar żewġ timijiet u għedit jistenna wkoll jara l-Venezja li ħajkunu favoriti negattivament li jerġgħu jispiċċaw fil-kampjon tas-Serje B. U kif għamilna fuq l-introduzzjoni ta' Joseph, anki hawnhekk tajlajnikom ukoll il-grafika bir-riżultati illi kellna fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet ġewwa l-Italja. Stefan, l-ewwel nett grazzi tal-lejla oġbok tingħaqad magħna. Inter, is-sena l-oħra Scudetto u Coppa Italia. Dis-sena it-tim nemmen li kompla jżid bl-akkwisti ta' 3 Ingliżi, John Stones, Jet Spence u Curtis Jones. Dis-sena x'taħseb? Mela, l-ewwel nett nsellem il-kulħadd u s-segwaċi li qed jaraw il-programm. Bla dubju il-merkato ta' dis-sena fl-opinjoni tiegħi kien wieħed meqjus u mirat. Irnexxinna nġibu 3 players ta' livell illi żgur għandu jolli l-livell tat-tim kemm bħal esperjenza, speċjalment fiċ-Champions League. Għalax tinsiex l-Inter għadna kemm ġejjin mid-dobleta tas-sena l-oħra, ġifieri t-tim ħarġu players li jew spiċċalhom il-kuntratt jew ħabba età jew ħabbu riġid oħrajn, ovvjament ridu jiġu replaced. Kulħadd ħaseb illi ħajkonna merkato daqsxejn waħda bis-surluzzu biex niftehmu, però ma kelli l-ebda dubju illi Marotta ħajamel calcio mercato tipiku tiegħu. Ninsab kontent b'daw it-3 innest il-ġodda illi m'għandi l-ebda dubju li kif ikunu on form. Minuta naqra Stefan għandna Renato li għandu kemm ngħidi ntemmet l-ewwel taqsima wkoll ta' Chelsea u Fulham biskor ta' Chelsea ċirku biskor ta' 2-1. Grazzi Renato. Kif kont qed ngħid, m'għandix dubju li l-akwist il-ġodda ħajħallu impatt tajjeb ħafna fuq it-tim, speċjalment fiċ-Champions League, għax tinsiex fiċ-Champions League hemm timijiet bħal Arsenal bħal Bayern Munich illi huma ta' livell ola u bil-format ta' Champions League irid ikollok skwadra iktar ampja u kbira. Fimni, jidher li dis-sena hemm tim kompetittiv, jiġifieri mhux għax l-ewwel riżultat ġie 4-1 imma naħseb kienet rebħa konvinċenti biżżejjed biex tara l-potenzjal tat-tim, jiġifieri għandek players li huma stabiliti li tinsiex ukoll li Lautaro pereżempju għadu mhuwiex 100%, però ovvjament Lautaro tridu dejjem fil-pitch. Fl-opinjoni tiegħi naħseb is-soċjetà jekk tintervjeni l-aħħar akkwist għal-5 attakkant. Nistgħu ngħidu li għax ovvjament staġun twil qed tikkompeti fi 3 kompetizzjonijiet maġġuri, trid skwadra kbira, ġifieri injuries sfortunatament ħajkun hemm, għandek in-nazzjonali, ġifieri naħseb illi dik tkun iċ-cherry on the cake għal kampanja akkwisti tajba ħafna. Kampanja akkwisti tajba ħafna li wkoll tirrifletti l-għana ħari li din is-sena issa qed titlob il-proprjetà illi it-tim tal-Inter javvanza fiċ-Champions League. Ekku. Tinsiex li aħna f'dal aħħar 5 snin irnexxinna nitilgħu dartej final. L-aħħar waħda kienet riżultat li weġġana ħafna, ħabba ċirkostanzi ovvjament li mbagħad kulħadd jaf wara, però naħseb li l-għan prinċipali dis-sena tal-Inter għandu jkun li navvanzaw iktar fiċ-Champions League u niġġieldu għall-unuri kollha possibbli, ġifieri dak għandu jkun il-main target. Mela, min-naħa l-oħra
Renato. Tibda t-tini taqsima bej tim ta' Roma u tim ta' Fiorentina. Nfakrukom li Roma għadċirku biskor ta' web xejn. Renato bħala logħba kif x'tista' tgħidilna fuq l-logħba tal-Olimpiku, kif qed tarhom iż-żewġ timijiet? Fimni, naħseb il-Roma naħseb xi ftit aħjar mill-Fiorentina, ma meta jattakkaw il-Roma għandhom il-ġabal għandhom Munjat u Mullen qed ikun ta' xewka wkoll f'nofs il-ground. Infatti il-gow meta ġabu bl-slow motion Dybala kważi qabeż erba. Għall-erba jħarsu biex Mullen mbagħad għamel finta darma d-defensur u ma kellux ċans isalva. Naħseb Roma huma iktar fil-vantaġġ li ikomplu iżidu l-iskor. Issa fimni bdiet it-tieni taqsima issa naraw it-tieni taqsima tista' tipproduċi. Ovvjament. Domanda oħra li xtaqt insaqsik qabel ma nkomplu diskussjoni. Fiorentina, kif qed tarhom? Fiorentina għandhom diversi akquisti interessanti, qed jiġi frassi ma' Stantuono ta' Real Madrid li wkoll nixtieq nisma' minn il-panel fuq Fiorentina żjed tard. Fimni, bħala Fiorentina, bħala lok naħseb ir-Roma qed ngħidlek qegħdin iżommhom biex qed iħallihom jersqu ħafna l-astifat il-goalkeeper bil-kemm kellu x'jagħmel. Naħseb ir-Roma kemm fid-difiża u kemm fil-midfield u anke forwards qegħdin tajjeb qed iżommhom tajjeb qegħdin ibedu l-tim tal-Fiorentina milli jkunu ta' periklu. Ovvjament kif ngħid li beda t-tim taqsima Roma din minn fuq issa forsi jikkalmaw naqra u Fiorentina jibdew ħirġin it-ftit mill-qoxxa defensiva. Nirringrazzjak Renato ta' dan l-aġġornament Renato Vella li illum qed jaġġornana fuq iż-żewġ logħbiet li għandna għaddejjin bħalissa ħalli naqsmu naqra nkomplu diskussjoni u naqsmu naqra id-Duomo. Joseph, ħanibda bik, imma mbagħad qed tisma' xi ħaġa minn Roberto wkoll naf kemm kienet suġġett ta' diskussjoni matul l-istaġun li għadda. Milan, ħanibdew minn hawn. Dis-sena, x'qed tistenna? Ara, ħanajdlek. Kun nitkellem onestament. Ovvjament parentesi Stefano u Roberto tiddejqux titlu fid-diskussjoni. Meta fil-bidu ħadu l-Amorim, jisni ma tantx kont kuntent, però jiena nħobb nagħti ċans lil dak li jkun. Tajjeb illi ngħidu Antonu li dis-sena Milan nefqu 50 miljun f'Moreira dan li ġie tal-aħħar. 80 miljun f'Gonzalo Ramos, 34 miljun f'Ġila u qegħdin suppost qegħdin jalqu tal-waqt tal-ġiex plejers oħra. Ġifieri naħseb illi tim Taljan nefaq 80 miljun fuq plejer dik kienet xi ħaġa pożittiva li jiena ma narawha snin tiġi fl-Italja. Nitkellem fuq Gonzalo Ramos u naħseb illi l-bieraħ għamel xogħol tajjeb. U kif il-bieraħ rajt il-formazzjoni, ġifieri ma bedix Modric, ma bedix Pulisic, ma bedix Rabiot. Jisni diġà kont naħseb qed ħejjibda fuq karta ħażina Amorim, però rajt illi naħseb konna l-aħjar tim speċjalment fl-ewwel ħaf kellna fejn niftħu l-iskor kmieni u kif qal tajjeb Roberto kontra it-Torino away nemmen illi huwa tim dejjem ikunu qatt mibsa għal kulħadd. Però mbagħad rajna jisna Milan ta' aggressivi kif qed kellek ċans fejn niskurjaw. Però ħaġa pożittiva hija ċisa tifel ta' 19 sena mill-klabb li skurja mill-debuttu skurja. Jiġifieri dak ukoll naħseb li tara l-fiduċja li tpoġġa Amorim f'ċertu tfal minn Milan, ġifieri li naħseb fuq il-bieraħ li diżappuntani għalek iskurja t-tieni gowl. Rabiot ġifieri fis-67 minuta jisna mbagħad irqadna jisom Torino kellhom ċans fejn jġibu Però lil mill-logħba nħassu l-istaġun ġenerali, Joseph. Temmen li tistgħu tidvildu għall-post mal-ewwel erba' Scudetto Europa League fejn temmen li. Ngħidlek, jiena mhux ħanoqgħod ngħid ħanieħdu l-Scudetto jew l-Europa League. Bir-rispett kollu plejers fans ta' Inter diġà għamlu għafat tal-aħjar bħul League, ġifieri jiena ma rridx naġġel, però jiena naħseb għandna biex niġu mal-ewwel erba' sewwa. Minkejja li forsi
fil-medja Taljana sportiva kien hemm ħafna jisom kulħadd jitfattajn fuq il-Milan li man jannu rabju ma marrux training, eċetera, eċetera. Naħseb dan it-tip ta' allegazzjoni tfolos naħseb jidu jinqataw ġifru fuq il-Milan biss fuq hemm. Nemmen li iva għandna biex niġġieldu mal-ewwel tlieta. U jekk kollox jibqa' sejjer kif idher li labna l-bieraħ nemmen ukoll għandna ċans għal-lig. Rigward ta' Ewropa League u hekk, dak imbagħad nitkellmu aktar kif jgħaddi żmien tar u għal t-timid. Però naħseb fuq livell ta' futbol Taljan nemmen li għandna niġu f'pożizzjoni tajba. Roberto, inti l-Amorim kritikajtu anki użajt kliem ħafna jibes fuqu. Dis-sena, kif qed taraħ fl-Italja? Futbol Taljan huwa differenti mill futbol Ingliż. Jiena konti kritikajtu meta kien mar f'nofs staġun u prova jimplementa s-sistema tiegħu meta ma kellux il-plejers adattati għaliha. Issa ovvjament mar ma' klab ġdid, kellu pre-season u transfer market biex ovvjament jipprova jibni s-sistema tiegħu. Biex nikkummenta ftit fuq li għal Joseph, dis-sistema jista' jinsa ħajra l-Modric jilab mal-11 għax dis-sistema ma jistax jilab bi plejer ta' 40 sena fin-nofs. Jiġifieri Modric. Dis-sistema ma toċċa. Jekk jilab il-Modric ħajbatu biex ikollhom sbilanċ fit-tim. Jiena naħseb li Milan x'għamelt li huma challengers, però naħseb li għandhom skwadra interessanti s'issa. Għadu kmieni biex wieħed jgħid iwa jew le. Però Renato, Nara Roberto skużani, Molen reġa' għamel gow sabiħ, m'għandhom il-ġabala llum huwa straordinarju, huwa qrja, ħaballun tajjeb, pass fit-tul, żamm il-ballun tajjeb kif ra Malen qiegħed waħdu tajulu fil-bassu nista' ngħidu b'xutt qawwi u ma ta' ebda ċans il-goalkeeper li salva l-ballun, anzi ġim il-kaxxa kbira tal-Roma. Daħal il-kaxxa kbira u ma ta' ebda ċans il-goalkeeper salva. Għalissa l-iskor jinbidel fit-tieni taqsim ma infatti Fiorentina kellhom ġid free kicks li jaħlewhom waqt li min-naħa ta' Roma jidher illi ħajoperaw iktar bil-kontrattakk. Grazzi Renato, mela. Għala l-ħsib tiegħek Roberto, Kemmu tajjeb da Malen. Attakkanta vera. Kemmu tajjeb da Malen, ġifieri għalkemm kien kontrattakk tajjeb long ball ta' Hermoso lejn Dybala, però mbagħad ix-xogħol li għamel Malen 1-to-1 mad-difensur tal-Fiorentina impeccabli dal-plejer. Stefan, il-Roma tarhom fil-ġnida tal-kampjonat? X'inhuwa? L-Roma tarhom fil-ġnida tal-kampjonat dis-sena? Jien naħseb li dis-sena ħajkunu t-tieni forza fil-kampjonat ir-Roma. Jien naħseb huma jistgħu dittaljatu hard time mill-Inter. Min kif jidhru l-affarijiet issa ħanejdu hekk. Stefan. Naqbel perfettament ma' Roberto għaliex vera jgħidu li l-Inter qegħdin favoriti għalli. Però hemm ħafna timijiet, Roma inklużi, ġifieri jagħmlu kampanja akkwisti tajba ħafna. Naqbel fuq li qed tgħidu fuq Malen għax jiena li s-sena l-oħra kieku Malen ġie fil-bidu tal-istaġun Roma żgur kien ikollhom pożizzjoni aħjar milli kellhom is-sena l-oħra għax għalija huwa striker modern komplut, għandu dribbling fast jaf jiskurja. Preżenza fil-kaxxa dejjem kontra attakk b'saħħtu ħafna wkoll. Kien hemm ħafna timijiet jiġifieri li jagħmlu kampanja akkwisti għandek il-Como wkoll ma ninsewhomx, jiġifieri hemm taqtija mhux taqtija tajba, ġifieri jiena għalija personalment anke il-Milan, il-Juve, Napoli, ġifieri dawn huma timijiet li ma tix tinsihom. Ġifieri dan hemm ħafna timijiet li semmejna bħal Fiorentina, bħal Como. Daw ħajtelfu lek il-punti wkoll u ġifieri konfronti diretti ħajkun hemm punti ħajntilfu ma ninsewx l-Atalanta wkoll imma hemm ġlieda tajba ħafna. Ġifieri għandu jkun kampjonat mis-sielet. Ovvjament min ikun l-iktar konsistenti ħajirbaħ il-punti għax nafu li il-punti jintrebħu l-iktar mat-timijiet iż-żgħar ukoll timijiet ta' mid-table ukoll. Eżatt. U Napoli?
għax isħat ma semmihom, Roberto għataħħom, Stefan Jiena Josef. Jiena ma Jiena- tantx. Sorry Roberto, jiena ma tantx jien xi fan kbir tal-futbol ta' Allegri, ġifieri hija Allegri u l-antikalċo, ġifieri dik hija l-opinjoni personali tiegħi. Però meta tqis, jien bħalma dejjem ngħid, meta tqis illi s-serje ma tiġix deċiża bid-differenzi tal-gols, ma xejn biżejjed, Iwa vera, ma jien kieku tgħid li tixtażel tilab sabiħ u ma toħux punti jew tilab logħba medjokri u toħu l-punti, ngħidlek it-tieni option. Għax il-punti fl-aħħar mill-aħħar jgħoddu, però coach li jilab defensiv iktar milli jiena lija il-futbol huwa mhux illum il-ġurnata biss, il-futbol sabiħ tattakka u tilab open football, ġifieri jkollok scores kbar, ġifieri dak huwa l-futbol sabiħ mhux. Però fuq in-Napli għandi dubji xorta, ġifieri għandi daqsxejn ta' xettiċiżmu xorta. Jiena tim illi minix dis-sena qiegħed naqta' mill-ġlieda tal-kampjonat u se ngħid għalfejn huma Juventus. Tgħiduli forsi mhumiex għall-altezza, forsi hemm il-fatt illi jridu jimmaneġġjaw kompetizzjoni diffiċli bħalma hi l-Europa League. Imma minn l-oħra ma rridux ninsew ħaġa l-aħwa. Juventus għandhom coach illi għandu esperjenza u li l-logħba tal-Taljana jafa eżatt, Ma naħseb Luciano Spalletti illi jien naħseb li u ħanħu rawna nibda minn Joseph nispiċċa minn Roberto, jien naħseb li l-star player tal-Juventus iktar minn li l-Leeds għal-kemm s-sejl għandu xarin barra huwa Spalletti, X'taħsbu? Għana jgħidlek Spalletti huwa coach tajjeb. Meta rebaħ ma' Napli kellu tim naħseb ġirtu f'saħħtu iktar milli għandu mal-Juventus illum. Il-problema kienet naħseb jiena ma naħsibx li Juventus mhux qed naqta barra l-ħadd għax kif qedna tajjeb kulħadd għadu kmieni, però ma naħsibx li Juventus għamlu dak l-investiment li jista' jkun li jirbħu l-kampjonat. Nemmen li għandhom biex huma l-ewwel erba' però biex ħabtuha ma' Inter jew Roma u forsi ftit naħseb il-Milan ma naħsibx li s'issa għadhom li ħajkunu challengers għal-kampjonat, x'naħseb jien. Roberto, fuq it-tim tiegħek x'tgħidilna? U Spalletti naqbel miegħek, jiena coach li joġobni ħafna għalkemm xi kultant ċert deċiżjonijiet ma naqbilx miegħu. Ma xina xorta nibqa' ngħid u ninsisti li Yildiz jekk jilagħbu mal-linja qed inaqqaslu 50% mill-potenzjal tiegħu. Issa ovvjament jekk f'dawn l-aħħar ġranet ħajjiġi Kessi li jidher li huwa imminenti li jiffirma mal-Juventus u jġibu striker li jkun jiġieda tal-post mal-ewwel 11 ma' Kolumani, naħseb li hemmhekk il-Juventus ikunu għamlu qabża sostanzjali. Għad hemm ħafna affarijiet fil-Juventus, anke pereżempju jiena lija jekk irid jilgħab il-Yildiz mal-linja għalkemm issa għandu xerejt tliet xhur barra, ġifieri wis probabbli issa jidħol jew Alejbegovic jew Boga. Jiena kieku wara l-ponot nilgħab il-David Luiz. David Luiz mhuwiex plejer fast, però huwa plejer tekniku u jiena nsejjaħlu dak il-fantasista li kapaċi mix-xejn jtik pass joħloqlok scoring chance. Ifhimni, il-Juventus meta kkumparat mas-sena l-oħra saħħew l-iskwadra, ġifieri saħħew id-difiża, Blukumi, Selik, fin-nofs kif ġi David Luiz, għalkemm huwa plejer tal-Juventus imma kien on loan, Alejbegovic, Kolumani, ġifieri sar investiment u ħajsir iktar mill-lider. Ovvjament kollox bil-mod għadna l-ewwel ġurnata, Juventus ovvjament għat-timijiet l-oħra jisibu saqajhom. L-Europa League naħseb li mhux ħadd tkun xi priorità kbira l-Juventus.
3-0 Roma, hat-trick ta' Malen biex nantiċi. Renato, Tab xej għadhom kemm tkun jista', ovvjament xogħol tajjeb ta' Dybala. Għamil xogħol impeccabli, ma jaħħuġ il-plejer tal-logħba ma jista' jgħadu. Il-vorja Malen skorja tlieta ma li ma kienx hu naħseb Dybala ma kienx jiskorja spirit. Bida li riskin lej rebħa Roma, Fiorentina għaxafu fej għedin għadhom għaxess u sawa li l-goalkeeper avversarju. jina seba jena għanfejsa investi naqra mill-flus li fadalni tal-fanta kalċo. U nara nsib spazju għal-mali, għax kapaċi jkun ta' teddida għal top scorer ta' s-sena. Ma xorta għanet li kieku ma kienx Dybala, għaċert ma kienx jiskorja ballu wieħed. Dybala huwa il-king tagħhom, ħen kollu bil-ballun passes preċiżi, ġabu waħd ma setax ifalli, laqas kien gowler, ma setax ifalli. Sewa nkomplu bid-diskussjoni, Stefan, ma nafx forsi tiġi żiċ ħaġa minn li kont qed nitkellem. Fuq il-Juventus tinsiex li meta tilab fl-Europa League jew fil-Conference League tilab il-ħamis, jiġifieri ma jkollok skwadra tajba biżejjed u kbira issib naħa ta' diffikultajiet, però xorta nemmen illi il-Juve huma tim ta' top 5, top 4. Ma nafx intom l-opinjoni tagħkom x'inhija fuq din. Lejna li forsi li kont se nsemmi, ovvjament sew Juventus sew Milan irdu jimmaneġġjaw il-fatt li issa it-taqtija bejn il-ħamis u l-ħadd jew it-tnejn kif se jimmaneġġjaw l-affarijiet. U wkoll infakru il-post tat-tazza jitilaw il-ġimgħa d-dieħla, anzi din il-ġimgħa skużawni, jiġifieri nilħu anki niddiskutuhom, però jiena naħseb illi din se tkun fattur interessanti Renato. Ekku jiskurjaw il-Chelsea, kamlhom 3-1 fid-49 minuta kmiser huwa Palmer li l-ewwel għamel xogħol tajjeb qabeż 4 players u xutja barra, imma sa d-darba sa biex kompla kabba l-iskor ta' 3-1. Thomas Tuchel take note. Minuta. Naħa l-oħra għaddew 64 minuta Roma tribu l-iskor ta' 3. Grazzi għall-sponsors tagħna. Grazzi Renato. Antonello. Mela, ħaj spiċċa Stefan, kumment finali Joseph u nibdew. Mela, Stefan, għala il-kumment tiegħek. In regard? Fuq li konna nitkellmu fuq il-ħamis u l-ħadd u l-managing. Iva, kif konnet ngħidu, jiena naħseb illi kif qed qabel jekk ma jkollok skwadra kbira biżżejjed biex tkun tista' timmaneġġja l-kompetizzjonijiet tal-Ewropa u anke tal-kampjonat fi 3 ijiem. Taf tkun problema li ġifieri ma nimmaġinax li naħseb ovvjament kemm il-Juve u l-Milan jixtiequ javvanzaw issa iktar ma tavvanza ovvjament iktar għandek il-problema li tissiret ukoll għal post fi Champions League għal dis-sena, ġifieri naħseb hija iktar priorità, però nistennew naraw. Roberto, bħala coach, kif il-coach situazzjonijiet, kif kun jaqbel li jimmaneġġja tal-ħamis u l-ħadd? Ifimni, jiddependi ma meħatilha il-ħamis u ma meħatilha il-ħadd. Veri jekk inti għandek żewġ logħbiet ma' timijiet tal-istess livell biex niftehmu, ġifieri pereżempju jekk ħadd tilgħab ma' timijiet tipo Milan fl-Ewropa li jkun bagħad il-ħadd għandek mal-Inter. Jiena naħseb fl-aħħar mill-aħħar xorta għal Juventus il-kampjonat ħajkun priorità biex jispiċċaw mal-ewwel 4 naħseb jien
Jekk għandu jagħmel rotation jagħmelha fl-Europa League mhux fil-kampjonat. Ovvjament, da hemm fatturi differenti, ġifieri jiena naħseb timijiet bħal Juventus u bħal Milan ħajamlu minn kollox biex jippruvaw jiksbu l-punti fl-ewwel logħbiet ħalli kemm jista' jkun serħu rashom li kwalifikaw around li jmiss ħalli mbagħad l-aħħar żewġ logħbiet tal-grupp jew l-aħħar ftit logħbiet ovvjament ikunu jistgħu jieħduhomna aktar relax. Però naħseb jiena qatt ngħid li huma għalkemm huwa sabiħ li terbaħ unur kontinentali naħseb xorta l-kampjonat ħajkun priorità fuq l-Ewropa League. Joseph, Le, jiena kif qalu tajjeb sħabbi hawnhekk, jiena onestament, ovvjament naħseb l-Ewropa League hija l-unika tazza Ewropea li m'għadux Milan, ġifieri bħala nies nixtieqha ovvjament l-Ewropa League, però mbagħad naħseb li preferi il-Milan għadu qatt ma ħaduha l-Ewropa League ta' puntu ġifieri nippreferi però li jew nirbħu l-kampjonat jew niġu top 4 biex sandiħ nikkompetu wkoll fiċ-Champions League, però kemm ngħaddi hemm kumment fuq dak li ġara l-bieraħ. Jiena naħseb il-bieraħ il-Milan issorprendjewni u ma nafx hekk Roberto Rallo bata Torino Milan. Il-highlights right. Eżempju, ħaġa li jiena impressjonani li jagħmilha Mourinho hija li naħseb f'daw is-3 snin issa li ilu Chukwueze ma' Milan il-bieraħ għamel l-aqwa logħba tiegħu rebaħ il-raġel tal-logħba, ġifieri jiena ma stennejtx kif rajtu mal-ewwel 11 kont kważi ħatqata però l-bieraħ għamel logħba kbira, ġifieri kellu ċans fejn jiskur jagħmel ġiex assist ġifieri u anke Musa wkoll ġifieri naħseb minn qal kemm għad l-ewwel logħba naħseb Ruben Amorim ukoll qed idaħħal ċerta konfidenza fi plejers li bħal Chukwueze konna tajna li narawhom kif kien Chukwueze ta' ġo Spanja ġifieri naħseb dik hija ħaġa pożittiva, però kif għedna l-ewwel logħba u ħanerġa' nitlaq Gianpaolo Dezina l-ewwel logħba mhux merata dan l-istaġun għad baqa' ħafna iktar logħbiet jiena li hija l-ewwel test tal-Milan huwa fis-6 ta' Settembru meta ħanlagħbu kontra l-Juventus ġo Torin. Jiena li dak huwa l-ewwel test. Logħba li probabbli tispiċċa xejn b'xejn bħas-soltu. Għandi dubju kemm darba, onestament, iġ-ġtimijiet naħseb iridu juru li huwa l-aħjar. Il-Juventus ma' min imisshom dal-weekend Bert. Mal-Parma. Il-Juventus mal-Parma mhumiex tim il-Parma rebħet mal-Cagliari wieħed b'xejn. Jew tilfet il-Parma. Tilfu l-Parma. Il-Parma tilfet mal-Cagliari, ġifieri dawk ħajsibu rebħa. U aħna jmissna wkoll mal-Venezia home. Ġifieri logħba diffiċli wkoll għax kif qal tajjeb Stefan, xi kultant imżgħid dejjem itik logħba, ġifieri jekk iġ-ġtimijiet kemm Milan u kemm Juventus ma jġibux it-3 punti li għandhom bżonn, ħajmorru wkoll feroċjati biex jirbħu. Mela, Renato l-aħħar aġġornament. Fulla minn naqsu l-iskor issa huwa 3-2 huwa Gonzalo li waħdu qudiem il-lasti ma żbalja daqqa ta' ras. Kostajjeb. Issa Fulham 2, Chelsea 3 għaddew 55 minuta. Grazzi lilek Renato, mela qegħdin winding down tista' tgħid għall-programm tal-lejla. Stefan, Interclub Malta, l-aħħar attivitajiet. Mela bħalissa għaddejjin naħdmu fuq il-memberships ovvjament kif nagħmlu kull sena u ovvjament nippruvaw naqdu kemm jista' jkun membri tagħna il għaliex tinsiex li aħna ikonna rispons qawwi għal biljetti tal-logħbiet home kollu, ġifieri konna domanda qawwija. U dik hija xi ħaġa li proud of illi ma nħallu l-ħadd l-art. Ikonna kemm ikonna domanda dejjem naqdu lill-membri tagħna. Ovvjament il-klabb dejjem għaddej minn ristrutturar ġifieri kemm tal-klabb u kemm tal-affarijiet li nagħmlu, attivitajiet, naħdmu biex ovvjament dejjem ikonna preżenza ta' players jew ex-players fostna. Għatfadal ħafna xisir, we are on the right track, imma ovvjament hija l-ambizzjoni tagħna illi nikbru kemm jista' jkun malajr issa. Sentejn oħra għandna il-moment storiku li l-klabb tagħna ħajala 50 sena. Ġifieri hija xi ħaġa hija tragward storiku, għandna ħafna affarijiet pjanati, ovvjament ma nista' nisvela xejn, però hemm ħafna affarijiet kbar għall-membri kollha tagħna li ħajkonna avvenimenti bħal dejjem sbieħ. Tajjeb ħafna, ovvjament jiena hawnhekk se ninsa parzjalment il-kappell ta' ġurnalista se nilbes il-kappell ta' membru tal-Interclub Malta nistennew ukoll
ħanaraw x'inhu l-attivitajiet b'ottimizmu nista' ngħid. Jiena għandi naqra ħin ma nistax nitkellem għax marbut bis-sigriet tal-qrar. Mela, grazzi lil Stefan, ma nafx qabel ma nagħlaq Joseph u Roberto għandhom xi kumment finali qabel ma nagħlqu. Jena kważi m'għandi xejn, inkomplu nsegwu sa x'ħajġi aktar fl-aħħar dil-ġimgħa ta' transfer market, kif qed Roberto fil-Milan mistenni jkun hemm naqgħa ċaqliq, fil-Juventus ukoll, u jekk il-Bambin irid niltaqgħu bħallum ġimgħa u nsellem Antonello il-Kalkariżi tal-festa doppja li kellhom Sant'Alina u r-rebħa li jagħmlu kontra ħafna Spartans. Eżatt. Miegħek se niltaqgħu qabel nisimgħu ħalli Sorry? miegħek se niltaqgħu qabel nisimgħu Eżatt. ħanagħmlu l-plan ħalli nimxu biċċa biċċa. Roberto, final thoughts. Kif għedtu, għadu kmieni, però naħseb li kollox jidher li Inter favoriti, Milan, Juventus, Roma u Napoli. Timijiet ta' warahom li ħajġildu għal-post fil-Champions League. Tajb ħafna, mela, grazzi Joseph, grazzi Roberto u grazzi Renato u Stefan tal-interventi tagħhom fil-program tal-lejla. Renato, l-aħħar kumment minn ħatija? 72 minuta Roma 3 Fiorentina xej, naħa l-oħra 58 minuta Fulham 2 Chelsea 3. Grazzi wkoll tal-aġġornament Grazzi li lejla tajtna. U Renato, forsi nisperaw li tal-weekend li ma jiskorjaw ballum. Fatta konta tinfittu l-ballun mella konta. Joseph irridu nagħlqu. Ħalli ħasit tiġi tiegħu. Joseph irridu nagħlqu. Mela, grazzi tmur il-sponsors tagħna, il-Katalani jabet Di Barber u Sasfuso nħeddġkom biex tużaw is-servizz tal-sponsors tagħna li indirettament tkunu qegħdin tgħinu l-paġna tkompli tgħaddi kontenut ta' level bħalma qegħdin ngħaddulkom speċjalment fejn jidħol il-Vibet Malta Premier League. Infakkarkom li dan il-programm minn ftit ieħor se jkun ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna daqsan tinsewx titlu ta' subscribe ħalli ma titilfu ebda programm milli qegħdin noħorġu f'nofs il-ġimgħa din id-darba ser ikollna bħal soltu il-reels ta' introduzzjoni għall-lobby ta' ħkonna fil-weekend li ġej. Renato se jkun qed ħsieb il-lobby tal-Vibet Malta Premier League. Joseph din id-darba ser ikun qed ħsieb is-Serje A u Brady Buġejja jirritorna bil-analiżi ta' żewġ lobbiet tal-Premier League Ingliż. Ovvjament reels mostra lilkom bil-nisba' xewqa ta' Ejjabet dejjem ilagħbu b'mod responsabbli wkoll. U mbagħad f'nofs il-ġimgħa ma nafx jekk għandix ngħid id-duo jew it-trio Antonello, Renato, Joseph mill-stadiums fejn ikollna il-lobbiet tal-Vibet Malta Premier League komplu naġġornawkom dak kollu qed jiġri f'dan il-kampjonat b'aġġornamenti, riżultati u wkoll intervisti mal-protagonisti. Mela, sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar it-tnejn ġej fl-istess ħin, jien Antonello Bella nirringrazzjakom tal-li kontu magħna llejla, insellmilkom u l-lejl tajjeb.